naf li ħażin. Ja, naf li ħażin. Rabbejt vizzju li wara bl-istess sit li tidmani. Rabbejt vizzju nati dari l-istess nis li jafdawni. Rabbejt vizzju ninjora lajta ta' miqet bati. Vizzju nitkellem minn taħt l-insin u nipretendi tismani. Naf li ħażin. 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 Għattilla n-nħobba biex nitlila fil-sodda. Staqsitni kemm inħobba tilla ħafna. Vera grazzi issa narak jumej oħra. Naf xi tridu dak li qed intik mhux imħabba. Inħossni maqbud ġolimbu. Blajtu wisq ma lajżmin fuq l-istompu. Inħossni qed nereq taħt li kullu perikollu slimħabba vera valenu. Vaganza jiena u inti d-dinja tagħna nistgħu immorru Peru. Imma onestament nixtieq ngħidlek li int qedaw biex isoffu u tieħdu. U naf li taf dan għalek nixtieq ngħidlek mingħajr ma niġġieldu. Għax meta ħabibtek sikret u riditu naħlef il-kusak niżel waħdu. U naf li ħażin. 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 Dom perjon, nara fi xinu moħħom da tfal tal-lum kollox t-sokkur. Jgħajxu minn do screen, għazbis jitċaqla imbat il-gergera xoħxom mux edni ġudika. Ħajjitkom takom għajxu kif tirduwa, ek jobek xifiċi kullħat tandu. Jien qas nista nara mara minnar ma mur id-dar infaqqalu. Għamilt lista ta' vizzi u tfajtu fil-korus. L-ewel vers fuq l-insensitivita li rabbidni bija s-soċjeta. Li tratta n-nisa ta' bicċa laħam jisu dak kull mulma. It-tini vers jgħad fit-tmimu juri li kollan batu minn xaħġa. U dan għadu l-bidu tal-lista. Inti bħali melej jisma. Rabbejt vizzju li wara bl-istess sit li tidmani. Rabbejt vizzju nati dari l-istess nis li jafdawni. Rabbejt vizzju ninjora lajta ta' miqet bati. Vizzju nitkellem minn taħt l-insin u nipretendi tismani. Naf li ħażin. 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 Naf li ħażin u għalek ignorant, għax nibqa' nagħmel l-istess ħaġa għaddejjin dejjaw. U għalek ignorant. Għalek ignorant.